Min ser ikun imsifer fil-jum tal-elezzjoni, s-sibt 3 ta' ġunju, jistaw jivvutaw il-ġimgħa ta' qabel. Jiġifieri s-sibt 27 ta' Mejju bejn is-7 ta' filgħodu u l-10 ta' filgħaxija fit-Trade Fairgrounds in-Naxxar. Biex tagħmel dan trid tieħu l-ID card tiegħek ħalli tiffirma dikjarazzjoni ġuramentata mingħajr 2-8 ta' Mejju mit 8 ta' filgħodu sa s-sa tejta wara nofsinhar u mit 3 sa 8 ta' filgħaxija. Is-sibtijiet u l-ħdud mit 8 ta' filgħodu sa nofsinhar ġewwa Trade Fairgrounds in-Naxxar jew ir-Rabat Għawdex. L-aħħar ġurnata l-tista' tapplika hija l-ġimgħa 26 ta' Mejju mit 8 ta' filgħodu sa nofsinhar. Dawk li jixtiequ aktar informazzjoni jistgħu jibgħatu email fuq electoral.office@partitlaburista.org jew iċemplu l-Uffiċċju Elettorali tal-Partit Laburista fuq 20901528 jew free phone 800 722 520.